Meta fil-qorti bdiet tinstemma l-kumpilazzjoni brabta mal-qtil ta' Silvester Farrugia, intqal li l-akkużat sar jaf li laqat raġel meta sema l-aħbarijiet. Danilo Magri ta' 27 sena mill-Marsa jinsab mixli bil-qtil ta' żagħżugħ ta' 25 sena li nstab mejjed biswit karozza misruqa fil-5 ta' filgħodu ta' 12 ta' frar li għadda. L-ispettur Keith Arno xed li meta ġabru lil Magri dan ma fittix għajnuna legali tul l-interrogazzjoni. Magri għalilhom li hu kienet jiġi meddet minn xi ħadd u kien għalhekk li poġġa kameras ta' sigurtà mad-dar. L-akkużat saħaq li fil-lejl ta' qabel instab mejjed Farrugia huwa kien rieqed id-dar mas-sieħba tiegħu u t-tifel tiegħu ta' 7 snin. Iżda f'mument minnhom is-sieħba tiegħu qajmitu għax semeħ xi ħsejjes barra l-bib tad-dar. Dan kien għal-ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu u x'kien Magri ra xi nies suspettużi mal-bib u ħareġ minn tieqa u spara 4 tiri u minnu fih in-nies li kienu fuq il-post ħarbu. Kien hawn li Magri ħareġ barra u sab ġeriken mimlija fuel u tajjer u kien pront mar jarmihom falqa flimkien mal-arma tan-nar bl-iskratax kollha. Bil-paniku laqabdu Magri qal lill-pulizija li huwa mar id-dar tal-ġenituri tiegħu biex jinħasel u kien permezz tal-aħbarijiet li nduna li nqatel persuna. L-ispettur Arno qal lill-qorti li t-tajjer u l-ġeriken instabu iżda l-arma bl-iskratax għadhom ma nstabux. Mistoqsi waqt l-interrogazzjoni dwar kif kiseb l-arma, l-akkużat kien qal li xtraħħa man Sirjan bl-iskratax eżatt kemm tesa' u li kien iżomma f'kexxun. Żied jgħid li huwa lanqas kien jaf lil Farrugia u li kien iżomm saqqu quddiem set ta' televiżjoni li kienet turi dak li qed jinġibed mill-kameras tas-sigurtà. Silvester Farrugia miż-Żurrieq kien instab mejjed riekef fis-sit ta' wara tal-karozza, jirriżulta li miet wara li ntlaqat minn tir f'daru. Id-diviża l-akkużat qed targumenta li l-klijent tagħha spara t-tiri biex jiddefendi ruħu u għalhekk l-akkużat qed jiġħad l-akkużi miġġuba kontrih.